Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi Carmen Ċantar ikkonfermat l-investigazzjoni mill-Korp tal-Pulizija brabta ma' allegazzjonijiet serji fil-konfront tagħha ingħalqet fil-waqt li m'hemm l-ebda bażi għal azzjoni kriminali. Iħabbret dan fl-istqarrija mibgħuta lil din il-Kamra tal-Aħbarijiet kif stqarret li rċevit komunikazzjoni uffiċjali mill-Korp tal-Pulizija dwar dan. Ċantar sostniet li din l-istqarrija tikkonferma dak li ntqallila verbalment ftit ta' żmien ilu. Fl-istqarrija tagħha Carmen Ċantar tikkwota wkoll il-komunikazzjoni li rċevit mill-Korp tal-Pulizija fejn jingħad l-allegazzjonijiet ġew investigati fil-fond u breqqa madankollu m'hemm l-ebda bażi għal azzjoni kriminali fil-konfront tagħha x'tittieħed. Fil-bidu ta' dan ix-xahar is-sit bbażat fi Brussell ukoll kien allega li bint Ċantar irċeviet il-flus biex imbagħad jgħaddu għand id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern. Madankollu l-istess sit jiġifieri li hu reporter ftit wara mhux biss irtira din l-istorja giddieba iżda ammetta li ppubblika storja mimlija allegazzjonijiet foloz. Quddiem dawn l-investigazzjonijiet kemm id-Deputat Prim Ministru kif ukoll Ċantar ċaħdu dan minnu fih. L-istorja giddieba dwar Fern fost oħrajn oħra minn sensiela ta' stejjer giddieba u folozz li l-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech kompla jibni fuqhom. Il-Partit Nazzjonalista uża l-midja tiegħu biex jimmonta stejjer bħal dawn fosthom dwar tattiċi li kienu ntużaw anke minn Simon Busuttil dwar l-elezzjonijiet u li għalihom reġa' kien hemm ċaħdiet kategoriċi. L-istess bħalma ġara f'rapport li għamlu tan-Net News dwar supposta luq ta' kampanija tal-gaming li keċċiet in-nies f'pajjiżna iżda mbagħad kienet pronta ċaħda u t-tweġiba mill-kumpanija nnifisha li esponiet il-gideb tal-Partit Nazzjonalista.